Mid-9 sa 12 Ottubru huma dati mmarkati fil-kalendarju ta' dawk kollha li jħobbu l-karozzi antiki. Dan għaliex f'dawn it-3 ijiem se tittella ir-raba' edizzjoni tal-Classic Car Grand Prix. Għal darb'oħra l-Grand Prix ser issir l-Imdina brotta ta' ftit iktar minn 2 kilometri li tibda mill-istazzjon l-antik tal-Imdina u tibqa' sejra sal-wied ta' taħt l-Imtarfa. Din is-sena huma 70 is-sewwieqa li ħajjieħdu sehem fit-tellieqa, fosthom 30 sewwieq barrani. Ġew Zamita Bona, l-President tal-Fondazzjoni Valletta Grand Prix, tkellem dwar il-konkurrenza tas-sewwieqa barranin. Nġibu varjetà differenti, ġifieri speċjalment minn barra. U naħseb qed nipprovaw ukoll ġifieri għandna adverts ġifieri qed jidhru fil-gazzetti jew fil-magazines barranin. U naħseb jiena dak qed jattratta ċertu suq. Zamita Bona sostna li b'mod inġenerali l-industrija tal-karozzi klassiċi f'pajjiżna qiegħda dejjem tikber, fosthom grazzi għat-tnaqqis fil-liċenzja tal-karozzi antiki u l-bidla fir-reġistrazzjoni tal-importazzjoni ta' dawn il-karozzi. Il-pubbliku inġenerali huwa mistieden li jattendi għal din l-attività. Hemm ċertu postijiet ġifieri madwar it-track ukoll u anki ġifieri fejn għandek il-paddock hemm ċertu postijiet fejn jistgħu jaraw ġifieri kważi t-telieqa kollha. Għas-sigurtà tas-sewwieqa u tal-pubbliku li se jsegwu l-Grand Prix, il-vetturi ikunu spezzjonati sew qabel ma jitħallew jipparteċipaw fit-tellieqa. Biex dawk preżenti jitlu fl-atmosfera ta' żmien li mgħoddi, il-parteċipanti huma mħeġġa jilbsu kostumi ta' żmien l-epoka tal-karozzi tagħhom.